Il-kol kemm aħna għaddejjin minn momenti diffiċli ħafna. Jiena l-ewwel dover li għandi huwa li nsellem lill-awtoritajiet tas-saħħa lil daw kollha li qegħdin jaħdmu fl-isptarijiet tagħna b'mod speċjali fl-Isptar Mater Dei u li qegħdin jagħmlu ħilithom biex min għandu bżonn il-kura tingħatalu, imma fl-istess ħin qed jgħinuna wkoll bl-indikazzjonijiet tagħhom kif aħna nibqgħu sikuri fid-djarna u fl-ambjenti tagħna. Jeħtieġ li aħna nwaqfu it-tixrid ta' dan il-virus, il-COVID-19, billi nobdu l-istruzzjonijiet. L-ewwel dover tagħna hija li aħna nieħdu ħsieb saħħitna. Il-Knisja f'Malta għandha d-dover ukoll tafża deċiżjonijiet importanti li se jkollhom effett fuq il-ħajja tal-familji u tal-komunitajiet tagħna u ovvjament għandha d-dover tiddeċiedi se jsir bl-okkażjonijiet reliġjużi. Okkażjonijiet oħra aħna nħalluhom fidejn l-awtoritajiet ċivili u fidejn l-Istat. Imma fejn jitlu l-proċessjonijiet tad-duluri tal-ġimgħa kbira u tal-Għid, id-deċiżjoni tagħna l-isfijiet ta' Malta u Għawdex huwa li dawn ma jsirux. L-indikazzjonijiet li għandna mill-awtoritajiet tas-saħħa huwa li nevitaw inizjattivi li jiġbru il-folol. Aħna nafu li għal-grazzja t'Alla dawn l-affarijiet sbieħ li aħna ingawdu f'sena normali u din sena mhijiex normali, jiġbru ħafna nies u aħna għandna bżonn u d-dover nevitaw il-folol. Kien hemm ħafna ġenituri li staqsewna dwar il-preċett u l-grisma u allura għalhekk qed inħabbru minn issa d-deċiżjoni li ċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tqarbina tat-tfal eżistana u tal-grisma taż-żgħażagħ tagħna se jsiru wara s-sajf wara li tgħaddi kalla jrid din il-burraxka. Id-dati mbagħad jitħabbru meta nkunu nafu tassew fiex qegħdin. Deċiżjoni oħra importanti li aħna ħabbarna permezz ta' dawn id-direttivi riċenti hija li fil-parroċċi kollha il-festa tar-raħal u l-festi sekondarji jiġu ċelebrati f'ġurnata waħda meta tgħaddi l-burraxka u meta l-awtoritajiet tas-saħħa jippermettunna ċelebrazzjonijiet esterni u tal-massa u se jsiru hekk. Ikun hemm qudiesa fil-Knisja li tkun il-qudiesa tal-festa imbagħad min irid u meta l-komunità tkun tixtieq toħroġ l-istatwa titolari f'porċissjoni, il-porċissjoni tkun sempliċi pellegrinaġġ ta' talb ta' ringrazzjament għax aħna it-tama tagħna hija li l-festi tagħna ikunu jistgħu jsiru b'dan il-mod ridott malli tgħaddi din il-burraxka li hemm fuqna. Jiena nitlob il kulħadd nikkooperaw, qegħdin nafżaw minn issa biex min qed jipprepara n-nar biex min għandu bżonn jibbukkja ċerti affarijiet għax il-festa tqanqal ħafna affarijiet grazzi t'Alla ma dis-sena hemm bżonn nagħmlu hekk biex inkunu nistgħu nikkooperaw mill-aħjar mal-awtoritajiet tas-saħħa. U din id-direttiva tot sal-aħħar ta' din is-sena 2020. Il-qudiem jekk ikun hemm żviluppi differenti u ġodda aħna lesti nirrivedu il-pożizzjoni tagħna imma dwar il-festi d-deċiżjoni importanti li wieħed ikun jaf biha biex ikun jista' jippjana għax-xhur li ġejjin. Mill-qalb nawgura lil kulħadd li nibqgħu sikuri, nevitaw dak kollu li hemm bżonn nevitaw biex nibqgħu f'saħħitna u nagħtikom bil-qalb il-barka pastorali tiegħi.